Proprjetà waħda 70,000 euro fil-bank u self ta' 120,000 euro mal-bank. Din hi bażikament id-dikjarazzjoni tal-assi kollha ta' Joseph Muscat, dikjarazzjoni li baqgħet prattikament l-istess fis-6 snin li ilu Prim Ministru. Dikjarazzjonijiet oħra juru fost l-oħrajn il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna iddikjara l-akbar numru ta' assi fejn minn barra l-proprjetajiet, iddikjara li għandu aktar minn 700,000 euro l-bank, minn barra bosta shares fosthom 152,000 euro f'bonds tal-Gvern. U dikjara wkoll paga ta' 63,000 euro fis-sena bħala Ministru u kważi 53,000 euro oħra f'pensjonijiet varji. Il-Ministru tas-Saħħa Chris Fearn iddikjara li għandu żewġ proprjetajiet u garaġġ. Assi oħra jinkludu 280,000 euro f'bonds u ftit aktar minn 100,000 euro il-bank f'joint accounts. Chris Cardona ddikjara li għandu żewġ proprjetajiet. Il-Ministru tal-Ekonomija ddikjara li għandu wkoll 25% tax-shares ta' kumpanija privata, kif ukoll 135,000 euro il-bank u 10,000 fis-sena dħul minn kiri, u qal li għandu loan ta' 375,000 euro. Id-dikjarazzjoni tal-assi tal-Ministru tat-Turiżmu Konrad Mizzi tgħid li għandu żewġ proprjetajiet, waħda f'Tasliema u oħra f'Londra. Konrad Mizzi ddikjara wkoll 230,000 euro fil-bank u 4,000 share fl-MIA u għandu 297,000 euro fid-djun mal-bank. Owen Bonnici għandu żewġ proprjetajiet fil-Belt Valletta u madwar 8,000 euro l-bank. Il-Ministru tal-Ġustizzja ddikjara wkoll 130,000 euro fid-djun. 8 proprjetajiet huma mniżda fuq id-dikjarazzjoni tal-Ministru tal-Ambjent. Jose Herrera ddikjara madwar 275,000 euro fil-bank. Minħatjaw il-Ministru tal-Infrastruttura Ian Borch iddikjara li għandu 5 proprjetajiet u 23,000 euro l-bank, fil-waqt li għandu 300,000 euro fid-djun.